F'rapport li ħareġ dan l-aħħar mill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali kien innutat li bejn l-2014 u l-2016 it-telefonati li waslu għand is-Support Line 179 naqsu gradwalment. Dan it-tnaqqis wasal grazzi għal strateġija li ttieħdet mill-Aġenzija Appoġġ hekk kif kienet tirċievi ammont ta' telefonati mingħand l-istess nies li kienu jinsabu fis-solitudni. Nies li kienu jċemplu ma' 8 darbit kuljum bid-direttur Ruċi Berras tispjega li anke l-Pulizija inħolqotilhom linja diretta sabiex ma jċemplux fuq il-179. Allura daw in-nies għamilna interventi magħhom u għednilhom isma' tistgħu iċċemplu pereżempju darba filgħodu u darba filgħaxija. Allura hemmhekk għalhekk aħna qbadna iktar telefonati li kienu ġenwini. Mbagħad daw in-nies peress li bdew iċemplu darbtej biss kuljum, niżel l-ammont ta' telefonati kif jidher fir-rapport. Filwaqt li t-telefonati naqsu, ir-rata ta' persentaġġ tal-ġenwinità fihom żdiedet u dan juri li l-istrateġija tal-Aġenzija Appoġġ ħadmet. Dan sabiex ikunu mejjuna iktar nies li jċemplu waqt li jkunu għaddejjin minn perjodu mhux daqstant sabiħ f'ħajjithom. Huwa ammont kbir, ammont sostanzjali u jiġu minn nies ħafna minnhom li jkollhom mart mentali, jkun qed jisofru mid-depressjoni għax ikunu waħedhom, homelessness pereżempju, anka każi ta' vjolenza domestika. Is-servizz tas-Support Line 179 huwa mfittex iktar minn dawk li għandhom età ikbar hekk kif jippreferu li jkun hemm vuċi li tweġibhom lura għall problemi tagħhom. Dan b'kuntrast maż-żgħażagħ li jippreferu jimxu mal-avvanzi tat-teknoloġija u jużaw metodi oħra. Iż-żgħażagħ ħafna semgħu pereżempju b'kellimni.com li aħna huwa parti minn dak is-servizz. Hemmhekk iktar jintuża mobile, iktar jintuża app, iktar jintuża chatting, emails, allura iktar jiġbed żgħażagħ it-teknoloġija tiegħu iktar tiġbed iż-żgħażagħ bi problemi. U filwaqt li hawn il-perċezzjoni li tfal iċemplu ta' spiss sabiex jagħmlu l-arja u ma jirrispettawx ir-regoli tal-ġenituri, dan mhuwiex minnu. Fil-fatt, fi 3 snin, is-Support Line 179 kellu ftit aktar minn 400 telefonata minn minuri taħt 18-il sena li huwa persentaġġ żgħir ħafna meta mqabbel mal-ammont totali ta' telefonati.